Matul il-ġurnata ta' tnejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista iltaqa' mad-deputati eletti kollha tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech assenja lilhom ir-responsabbiltajiet tagħhom bħala kelliema tal-Oppożizzjoni ta' filwaqt li jirringrazzja lil dawk il-kelliema u deputati li servew fil-5 snin li għaddew filwaqt li awgura lil kelliema l-ġodda għax-xogħol li se jkunu qed iwettqu fix-xhur u snin li ġejjin. Dan huwa x-Shadow Cabinet tal-Partit Nazzjonalista. David Agius, Deputy Speaker u kelliem għall-politika soċjali. Robert Arrigo, kelliem għat-turizmu. Robert Kutajer, Whip, Segretarju tal-Grupp Parlamentari u kelliem għas-Self-Employed u Intrapriżi Żgħar. Paula Mifsud Bonnici, Assistant Whip, kelliema għall-Anzjanità Attiva. Darren Karabot, Chairperson tal-PAC u kelliem għall-Gvern Lokali u l-Amministrazzjoni Pubblika. Carol Aquilina, kelliem għall-Ġustizzja. Graziella Attart Previ, kelliem għall-ugwaljanza u drittijiet ta' tfal. Charles Azzopardi, kelliem għad-delizzi u l-ġdida kontra l-uli tal-ħajja. Ivan Bartolo, kelliem għall-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli u l-ġlida kontra l-faqar. Ivan J. Bartolo, kelliem għall-ekonomija u ħolqien ta' setturi ekonomiċi ġodda. Tony Bezzina, kelliem għall-agrikoltura u s-sajd. Graham Bencini, kelliem għall-isport u x-xandir nazzjonali. Bernice Bonello, kelliem għaż-żgħażagħ u l-fondi Ewropej. Alex Borg, kelliem għall-Għawdex. Yves Borg Bonello, kelliem għat-tibdil fil-klima. Claudette Buttigieg, kelliem għall-libertajiet ċivili, id-dialogu soċjali u l-ġlida kontra d-diabete. Ryan Kallus, kelliem għax-xogħlijiet pubbliċi u l-infrastruttura. Jerome Caruana Cilja, kelliem għall-finanzi. Ivan Castillo, kelliem għas-settur marittimu u x-xogħol. Janice Katkuti, kelliem għall-ambjent, ħolqien ta' spazji ġodda u drittijiet tal-annimali. Rebecca Cilja, kelliem għall-artijiet u drittijiet tal-konsumatur. Adrian Delija, kelliem għat-trasport, mobilità u l-proġetti kapitali. Beppe Fenekadami, kellim għall-affarijiet barranin u Ewropej u l-kummerċ. Graziella Gallia, kellim għall-inklużjoni u l-volontarjat. Joe Giglio, kellim għall-intern, is-sigurtà u r-riformi. Mark Anthony Sammut, kellim għall-enerġija u l-intrapriża. Justin Schembri, kellim għall-edukazzjoni. Stephen Spiteri, kellim għas-saħħa. Ian Vassallo, kellim għall-kura primarja u s-saħħa mentali. Julie Zara, kellim għall-wirt nazzjonali, l-arti u l-kultura. Stanley Zammit, kellim għall-ippjanar, ir-riċerka u l-innovazzjoni. Fil-ġranet li ġejjin il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech se jkun qed jassenja wkoll il-ħidma fil-kumitati permanenti tal-Parlament.